Fl-ewwel 9 xhur tas-sena l-oħra il-Gvern kellu deficit ta' 49 miljun euro biss. Minn analiżi ta' ċifri tal-aħħar snin jirriżulta li dan u l-aqwa riżultat finanzjarju mill-2018 lil hawn. Fil-fatt fl-istorja kien biss fl-2017 u fl-2018 li ġew osservati riżultati aqwa minn dawk tal-ewwel 9 xhur tal-2024. Imqabbel mal-ewwel 9 xhur tal-2012 meta Gvern Nazzjonalista kellu deficit ta' kważi 200 miljun euro. Ifisser li llum dan tnaqqas b'4 darbiet. L-riżultat finanzjarju għal dan il-perjodu kien irreġistrat fl-2003 meta Gvern Nazzjonalista ta' dak iż-żmien kellu deficit ta' aktar minn 250 miljun euro jew 5 darbiet aktar minn dak tas-sena li għaddiet. Is-sena li għaddiet il-Gvern irnexxielu jirreġistra dħul li kien akbar mill-ħruġ kemm fit-tieni kif ukoll fit-tielet kwart tas-sena. Din ukoll kienet l-ewwel darba wara l-pandemija li seħħ dan ir-raġuni wara dan l-iżvilupp kienet iż-żieda bla preċedent fid-dħul tal-Gvern f'9 xhur dan laħħaq il-5.7 biljun euro. Fl-aħħar sena sħiħa ta' Gvern Nazzjonalista dan kien daħħal 2.9 biljun euro fuq 12 xahar. Dan ifisser li bi 3 xhur inqas id-dħul tal-Gvern Laburista taħt it-tmexxija ta' Robert Abela irdoppja minn dak ta' żmien Gonzipien. Dan anke jekk il-pejs tat-taxxi tnaqqas b'mod konsistenti mill-2013 il hawn u anke tqassam l-akbar ammont ta' benefiċċji fl-istorja. Imma fl-istess ħin l-ekonomija Maltija splodit il fuq u dan wassal biex il-Gvern dejjem jiġbor aktar u aktar dħul. Dan ippermetta lill-Gvern biex iżid mod qawwi l-ispiża filwaqt li xorta s-sitwazzjoni finanzjarja titjieb, tant li filwaqt li bejn Jannar u Settembru tal-2024 il-Gvern nefaq rekord ta' 5.7 biljun euro jew aktar minn 9 biljun euro aktar mis-sena ta' qabel. Id-deficit xorta waħda tnaqqas b'mod sinifikanti. Aktar minn nofs iż-żieda fl-ispiża l-Gvern kienet dovuta għal titjib fil-pagi tal-ħaddiema u fil-benefiċċji soċjali. Imbagħad kien hemm żieda fil-proġetti kapitali kif ukoll fuq spiża fuq mediċini. It-titjib fil-finanzi pubbliċi joħroġ aktar ċar meta wieħed jara id-dejn nazzjonali. Issa naqas għal 45% tal-ġid nazzjonali. Fl-istess żmien sena qabel il-pis tad-dejn kien jaqbes is-47%. F'Marzu tal-2013 meta inbidel il-Gvern, il-pis tad-dejn nazzjonali kien darba u nofs dak li hu bħalissa.